L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 3 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra l-ħajja tal-Apostlu San Tumas. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija minn Dun Paul Mizzi li ġie ordinat saċerdot 7 snin ilu. Tumas huwa aħna l-koll. Kemm drabi għamilna bħalu u ridna naraw bajnejna u missu bidejna sabiex nemmnu dak li qalulna persuni oħrajn. Mulej, ejni fin-nuqqas ta' fidi tiegħi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Żina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ninaqdu flimkien f'din it-talba Ewkaristika, talba li tagħti glorja lill-Alla. Lum il-Knisja qiegħda tagħmel il-festa ta' San Tumas Apostlu. Ftit li xejn nafu fuq dan l-Apostlu li f'dak li għandna fil-Vanġelu. Però jingħad illi dan l-Apostlu mar ixandar il-bxara tajba ġewwa l-Indja. Ejjew narfu ħtijietna ħanitħejjew tajjeb ħaniċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna inti l-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nfaħru lill-Alla u ngħidu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja l-kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li nifirħu fil-festa tal-Apostlu San Tumas u li blajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikollna il-ħajja. Fl-isem ta' dak li huwa rafna, għarfu b'Ġesu, il-mulej, ibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ma tkomx aktar barranin u orba, immintom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu Ġesu u l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu marbut sewwa, jitla f'tempju qaddis, il-mulej. Fih intom il-koll fl-Ispirtu, tinbnew fl-imkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu fl-imkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Faħru l-mulej ġinus kollha, sebħuh popli kollha. Fl-imkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Għaliex qawwija il-grazzja tiegħu għalina,
il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem flimkien morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Emmint Tumas għax rajtni jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Wieħed mit-tnax Tumas imlaqqa mit-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu, rajna il-mulej. Iżdu qalilhom, jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, jekk ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u idi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tomas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom, il-paċi magħkom. Imbagħad qal lil Tumas, nawwel sebak l-hawn u wara idejja u ġib idek u qiegħda fuq ġenbi. Qis li ma tonqosx fik il-fidi, iżda emmen. Wieġbu Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ħafna drabi aħna nirrelataw ħafna mal-figura ta' Tumas. Aħna naħsbu illi nemnu, imma l-verità turina illi ħafna drabi m'għandniex dik il-fiduċja sħiħa falla. U tajjeb illi nistaqsu, għaliex Tumas ma kienx magħhom fl-ewwel dera ta' Ġesu? Forsi tħawwad xi ftit, ħassu skomdu mal-apostli l-oħra, forsi rrid ftit żmien waħdu. Ma nafux eżatt x'inhi r-raġuni. Ma tajjeb illi aħna wkoll nirriflettu f'din il-festa għaliex aħna kultant forsi nħossuna komdi illi insegwu il-quddiesa fuq it-television mingħajr ma mmorru mal-komunità. Naturalment m'iniex qed ngħid għal dawk illi ma jistgħux joħorġu, imma dawk illi iħossuhom komdi minflok ma jmorru il-quddies mal-komunità isegwu il-quddiesa fuq it-television. Forsi aħna wkoll nagħmlu bħal Tumas. U din hija ħaġa tajba li nirriflettu ftit fuqha. Għaliex Tumas tilef opportunità li jiltaqa' mal-mulej. L-apostli l-oħra qalulu rajna l-mulej. U forsi u mhux għax ma jemminx, imma għaliex induna li tilef din l-opportunità. Forsi wkoll kien hemm xi ftit għejra għall-oħrajn illi raw lil Ġesu u ma kienx hemm. Allura reġa' ngħaqad mal-komunità. U dik iċ-ċanfira ħelwa tal-mulej li qallu
ġib 7 klawn, ara li ma tonqosx fik il-fidi, imma int emmen. Forsi l-mulej illum qiegħed jgħid lilna wkoll. Ersaq lejja. Ersaq lejja fejn jiena qiegħed fil-preżenza reali. Nerġa' ngħid għal dawk li jistgħu. Għax dawk li ma jistgħux, li forsi huma morda, huwa importanti li nkomplu insegwu din il-quddiesa anki mill-mezzi tax-xandir. U kemm huwa sabiħ illi nirrepetu din il-stqarrija tal-fidi illi Tumas għamel. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Speċjalment meta is-saċerdot jolli l-ostja u l-kalċi bl-imbit illi dak il-ħin huma il-preżenza reali fil-ġisem u d-dem tiegħu. Hekk naħseb li importanti aħna bħal dan l-apostlu narfu l-verità. Il-verità fil-preżenza reali tal-mulej illi niltaqgħu mal-komunità u niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija bl-umiltà għaliex aħna wkoll bnedmin dgħajfa, aħna wkoll il-koll bħal Tumas kultant ma nemnux. Imma nifirħu wkoll ma' min jifraħ ħalli l-mulej jagħtina il-ferħ tal-preżenza tiegħu. Alla juri ruħu lil min ifittxu bix-xewqa li narfu l-misteru ta' Kristu ħankunu lesti li nilqgħu lana bla qies tas-salvazzjoni. Nitolbu għall-Knisja midimba u mhux tant qaddisa daqskemm nixtiequha. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex immissu il-pjagi tal-umanità, kawża tal-vizzju u l-egoizmu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex meta naraw kim sallab, nkunu nixtiequ nikkontemplaw il-glorja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex meta naħsbu li l-proġetti tagħna huma aħjar mir-rieda tiegħek, nifmu bħal San Tumas u ngħidu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-waqt illi fis-skiet ta' qalbna nresqu it-talb personali tagħna, niftakru f'daw kollha li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Niftakru fil-morda kollha. Niftakru wkoll fis-saċerdoti mod speċjali dawk illi matul dan iż-żmien għaddejjin minn żmien diffiċli, imma wkoll dawk illi qegħdin niċċelebraw l-anniversarju tal-ordinazzjoni tagħhom. Irresqu flimkien fis-skiet it-talb personali tagħna. Ilqa' missier Qaddiż dan it-talb li għamilnilek u ilqaħħom permezz ta' Omna Marija. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fġieħ ix-xhieda tal-fidi fi Kristu, mogħtija mill-Apostlu San Tumas. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna u naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nirringrazzjawk. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek. Imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġġawha dawk stess li inti qed bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-qaddisin u l-arkanġli u mal-troni u mad-dominazzjonijiet u mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nirringrazzjawk għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati l-inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, ma' San Tumas, ma' l-Apostli l-oħra u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew issa nitolbu t-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum,
Affrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba uħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, ħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. Tħarix lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu s-sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-fejqan ta' ruħu ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjina aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament imqaddes, għandna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Atina li bl-emil u l-ħajja tagħna aħna nkunu xhieda ta' Kristu, bħalma bil-fidi tagħna flimkien mal-Apostlu San Tumas narfmuh b'mulej u Alla tagħna li miegħek jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox,
il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu Amen. imbirku lil-mulej Inroddu ħar lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, sma tal-btana, eħel-ħsejna u għafmana. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun iben bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubietna, ħarrisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema gra fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema gda fl-art.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. It-tielet misteru minn tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Fir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif is-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-den li jammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Briginti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Fil-ħames tal-fer, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema gda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birginti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-truframent lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Amen. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom o mulejn mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisriħu ma fis-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tal-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li għaddeja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Tomas, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u mekolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi llum minn Dun Paul Mizzi. Ninformawkom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Kampjonat UEFA Euro 2020 fuq TVM2 mhix se tixxandar il-qudiesa tal-lejla. Għada fid-9:09 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra l-qudiesa tal-Ħadd mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza s-Siġġiewi. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bekids.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-Għodwa Tajba.